Hassan Sutra, l-Marokkin li aktar kmini din is-sena kien ingħata l-ħelsim mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat b'allegat Hittendran Fawdex waqt li kien qed isuq taħt l-effett tal-alkoħol ingħata sentenza sospiża dan wara li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsim mill-arrest. Sutra li għandu 54 sena ammetta li kiser waħda mill-kundizzjonijiet imposti fuqu meta nħeles mill-arrest f'Jannar. Dak iż-żmien kien ingħata l-ħelsim mill-arrest minkejja l-oġġezzjoni qawwija tal-prosekuzzjoni bil-qorti timponilu diversi kundizzjonijiet stretti fosthom curfew kull lejl. Assistit mill-avukati Delajla Vella u Antea Bonnici Zammit, Sutra ammetta li naqas milli osserva l-curfew li kien obbligah jibqa' fir-residenza tiegħu bejn id-9 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Qabel aċċettat l-ammissjoni tiegħu l-qorti tagħtu ħin biex jerġa' jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu u jikkonsulta mal-avukati u wara li ġew spjegati l-konsegwenzi legali tal-ammissjoni u konferma mill-ġdid il-ħtija tiegħu. Fis-sentenza tagħha l-qorti qiset l-ammissjoni bikrija tal-akkużat, il-kooperazzjoni tiegħu mal-pulizija, il-fedina penali tiegħu u l-fatt li l-prosekuzzjoni ma talbitx pjena effettiva ta' priġunerija jew ir-revoka tal-ħelsim mill-arrest. Il-qorti kkundannatu 6 xhur priġunerija sospiżi għal 18 xahar filwaqt li ordnat ukoll il-konfiska ta' 2000 euro mid-depożitu tal-ħelsim mill-arrest li kien tħallas meta ingħata il-bejl. Xef ta' 32 sena mill-Eġittu resident il-Mosta tpoġġa taħt ordni ta' probation għal 3 snin wara li ammetta sensiela ta' akkużi marbuta ma' vjolenza domestika fil-konfront ta' l-eks sieħba tiegħu. Mohammed Sulah ammetta l-akkużi meta tressaq 2 quddiem il-qorti. L-Ispettur Carlos Cordina spjega illi l-każ beda wara rapport li sar f'wieħed miċ-ċentri ta' kontra l-vjolenza domestika. Il-vittma rrapportat illi kien inqala argument bejna u bejn l-akkużat filwaqt li sar ukoll rapport fl-assa tal-qawra. Il-prosekuzzjoni qalet illi l-koppja kienet ilha f'relazzjoni għal numru ta' snin u li matulhom kien hemm diversi argumenti. Il-vittma allegat ukoll li f'xi okkażjonijiet l-akkużat kien uża sikkina biex ibeżżagħha. Madankollu l-Ispettur Cordina spjega li waqt l-investigazzjonijiet ma stabet l-ebda sikkina fil-possess tal-akkużat. Fuq talba tal-prosekuzzjoni u mingħajr oġġezzjoni mid-difiża, il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Il-qorti wissietu li jekk jikser il-liġi matul il-perjodu tal-probation jista' jeħel multa ta' 7,000 euro u jiffaċċja akkużi kriminali separati. Żagħżugħ Indjan ta' 27 sena li jgħix is-swieq inżamm arrestat wara li fil-qorti ġmix li b'akkużi relatati ma' vandaliżmu fuq vettura pparkjata fis-swieq istess. Quddiem il-Maġistrat Nadja Helena Fella, iż-żagħżugħ kien akkużat illi ġab ruħu b'mod indeċenti f'post pubbliku li kien fis-sakra u f'kundizzjoni li ma kienx kapaċi jieħu ħsieb tiegħu nnifsu kif ukoll li kiser il-paċi pubblika. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Gabriel Gatt u Nigel Boħaġar spjegat li fis-sigħat bikrin tal-ewwel ta' Awwissu sit ta' vettura għamel rapport mal-Pulizija tal-Komunità fis-Swieqi wara li nnota li l-mera tax-xelluk tal-karozza tiegħu kienet ġarbet xi ħsarat waqt li kienet ipparkjata fit-triq il-keffa. L-Ispettur Gatt qalet illi l-investigaturi raw filmati ta' CCTV biex jiġi identifikat l-allegat aggressur u sussegwentament ġie arrestat mir-residenza fejn jgħix. L-Indjan wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat u sostniet li l-akkużat m'għandux rabtiet ma' Malta, jgħix ma' 4 persuni oħra li kienu miegħu waqt l-inċident u ma ppruvaw iwaqfuh filwaqt li kkonfermaw ukoll li kien fis-sakra. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u rrimarkat li tixtieq li x-xhieda tal-vittmi tinstema' mill-aktar fis possibbli.